Wara li kienet stabbilita data għad-diskussjoni tal-mozzjoni tal-Partit Laburista dwar Richard Kakija Karwana, it-tieħed deċiżjoni li l-Gvern jiddefendi akkosta kollox lill-istess Kakija Karwana. Fuq qudiemna ta' din il-kampanja se jkun hemm il-Prim-Ministru Lorenz Gonzi. Dan ħareġ fil-beraħna r-Sibt li għadda, meta waqt attività dwar is-Subija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, Lorenz Gonzi pubblikament esprima l-fiduċja assoluta tiegħu f'Kakija Karwana. Għalkemm uffiċjalment Kakija Karwana huwa r-rappreżentant ta' Malta l-Unjoni Ewropea, fir-realtà huwa ħafna iktar minn hekk. Kakija Karwana ilu sabiħ bidu ta' snin 80 jopera fil-Partit Nazzjonalista u mill-1987 sal-lum minn wara l-Kwinti kien protagonista ewlieni fid-deċiżjonijiet kollha li jittieħdu minn kull Gvern Nazzjonalista kemm dawk ta' Edi Fenek Adami u anki ta' Lorenz Gonzi. Illum Kakija Karwana huwa konsulent tal-Prim Ministru dwar l-affarijiet Ewropej u permezz ta' dan li ruol jattendi fuq bażi regolari għall-qatt tal-Kabinett tal-Ministri. Huwa għalhekk li l-mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni qed tkun trattata b'mod għalkollox differenti minn mozzjonijiet oħra. Richard Kakija Karwana qed iħares tejn il-mozzjoni bħala sfida personali u mela ċara li bidritt jistenna lill-Prim Ministru u lill-Gvern li jkunu lesti illi joħorġu għonqhom għalih sal-aħħar.